F'intervista li saritlu fil-programm Issues, l-editur maniġerjali tal-Media Today Saviour Balzan qabbel il-mod kif saru l-affarijiet fil-każ ta' Sajru Senġerer u missieru mal-każ ta' Harry Vassallo. Harry Vassallo li kien iċ-ċermen tal-Alternattiva Demokratika 3 jiem qabel l-Elezzjoni Ġenerali kien arrestat fuq każ amministrattiv ta' VAT. Saviour Balzan jgħid li Edgar Galea Curmi ipprova jagħtih l-istorja dwar Harry Vassallo sansitra qabel kien jaf il-Kummissarju tal-Pulizija. Nsemmi l-każ partikolari qabel l-elezzjoni tal-2008, il-każ ta' Harry Vassallo. Qed ngħidu ktib fuqu fejn Edgar Galea Curmi prova ibbellali l-istorja, itieni l-istorja dwar il-każ ta' Harry Vassallo li mbagħad rajna l-istorja ta' qabel l-elezzjoni tal-2008 fejn kien il-każ tal-Vett u Harry Vassallo li ċertament naħseb biex Harry Vassallo u l-Partit tal-Alternattiva jmur ħażin fil-elezzjoni tal-2008. Minkejja li għaddew aktar minn 4 jiem mindu kien żvelat dan il-każ, il-Prim Ministru u l-Kummissarju tal-Pulizija għadhom siekta. Lejn l-ahhar tal-kampanji elettorali tal-2008, il-każ ta' Harry Vassallo kien ixxandar bi prominenza mill-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista. Saħansitra ċ-ċermen tal-Alternattiva kien ġie arrestat 4 sigħat biss wara li l-ġurnalisti tal-Partit Nazzjonalista għamlu mistoqsijiet lil Harry Vassallo dwar il-każ tal-VAT. L-investigazzjoni interna li kien ordna Ġenerali konkludiet li ma kienx hemm rabta bejn l-informazzjoni li kellhom il-ġurnalisti tal-Partit Nazzjonalista u l-azzjoni tal-Pulizija, imma kien hemm biss serje ta' ċirkostanzi sfortunati.